Bejn Lulju 2015 u Ġunju 2016 daħlu 450 applikazzjoni taħt il-Programm ta' ċittadinanza b'investiment. Minn dawn 398 kienu rġiel u 52 biss kienu nisa. L-applikazzjonijiet oriġinaw minn 9 reġjuni ġeografiċi differenti. 200 applikazzjoni l-iktar reġjun popolari baqa' l-Ewropa. In-numru ta' dipendenti fl-450 applikazzjoni ammontaw għal 1186 li jfisser li kull applikazzjoni kellha medja ta' 3 dipendenti. Fl-istess perjodu kienu irrifjutati 52 applikazzjoni. Dawk li waslu sal-proċess ta' ċittadinanza f'dan l-istadju kienu 143. 60% ta' dawk li kisbu ċittadinanza għandhom livell ta' baċellerat, masters jew dottorat. Il-valur ta' 27 proprjetà mixtrija jitla għal 28,322,519 euro. Medja ta' 1,048,982 euro kull proprjetà. Dawk li qed jikru qed iħallsu medja annwali ta' 25,069 euro kull sena. Sa issa jirriżulta wkoll li kien hemm 26,733,764 euro investiment fuq stocks tal-Gvern. Fost fatti oħra interessanti hemm li taslima hija l-iktar popolari ma' dawn l-applikanti u li l-maġġoranza tagħhom huma n-nies li għandhom in-negozju tagħhom. Fir-rapport tiegħu ir-regolatur għalhekk dak li sibna f'dan ir-rapport mhux biss huwa inkoraġġanti, iżda indikazzjoni tas-suċċess enormi ta' dan il-programm 30 xahar biss minn meta tnieda uffiċjalment.